Min tal-inqas minn persuni applikaw għal kariga ta' kummissarju tal-Pulizija. It-tnejn filgħaxija qalet is-sejħa pubblika għal kariga ta' kummissarju tal-Pulizija. Min tal-inqas minn persuni b'esperjenza u b'karriera fil-korp tal-Pulizija urew interess biex iservu f'din il-kariga. Din id-darba hija l-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li b'mod indipendenti mill-amministrazzjoni tal-pajjiż qiegħda tmexxi l-proċess biex tintela l-iktar kariga importanti fil-korp tal-Pulizija. Ġie rrappurtat li fost dawk li applikaw hemm il-Prokuratur Legali Sandro Camilleri li fil-karriera tiegħu fil-korp serva bħala Spettur tal-Pulizija. Huwa serva wkoll bħala l-President tal-Union tal-Uffiċjali tal-Pulizija. Applika wkoll Angelo Gafà li ilu mill-2016 iservi fil-kariga ta' kap eżekuttiv tal-Korp tal-Pulizija. Huwa serva għal aktar minn 14 sena fil-korp, fosthom bħala spettur fit-taqsima tar-reati ekonomiċi. Alexandra Mamo, l-ewwel assistent kummissarju mara fil-korp, applikat għal kariga ta' kummissarju. Preżentament hija responsabbli mid-distrett ta' Sliema u San Ġiljan. Applika wkoll l-avukat Hermin Mula u rtira mill-korp tal-Pulizija s-sena li għaddiet wara li serva għal 18-il sena fil-korp tal-Pulizija, fosthom fil-kariga ta' spettur. Hermin Mula huwa l-President tal-Fondazzjoni Simon Schembri Blue Light. Wara snin twal li temmet il-karriera tagħha mill-korp tal-Pulizija, l-avukat Mary Muscat uriet l-interess tagħha għal din il-kariga. Hija serviet għal 13-il sena bħala spettur tal-Pulizija. Tefa l-applikazzjoni wkoll l-Ispettur Jonathan Rensley bħalissa huwa jservi bħala spettur fid-distrett ta' Sliema. L-avukat Frank Sammut ukoll wara l-interess tiegħu għal din il-kariga. Bħalissa huwa jservi fil-kariga ta' spettur fid-Dipartiment tal-Immigrazzjoni. Ġie rrappurtat ukoll li applika l-Ispettur Robert Vella. Huwa serva wkoll fil-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Pulizija. Sorsi fiċin id-depo sostnew li l-fatt li żgur hemm min tal-inqas minn persuni li applikaw għall-ogħla kariga fil-korp huwa numru pożittiv u li jaspira fiduċja fil-korp tal-Pulizija. Għall-ewwel darba fl-istorja l-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija ser tintela wara sejħa pubblika u bi proċess ta' skrutinju mill-Kumitat Parlamentari għal ħatrit pubbliċi. Proċess mhux biss konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja iżda jmur pass il quddiem hekk kif il-Prim Ministru reħa min idu l-vito dwar l-għażla tal-ogħla kariga fil-korp. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.